Id-deputat nazzjonalista George Pulicino jiddikjara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għandu l-fiduċja assoluta fih. Ħanajlek, m'għandix iċken dubju li l-kap tal-partit għandu fiduċja fija. Pulicino ddikjara dan meta f'konferenza tal-aħbarijiet staqsejnieh dwar il-kuntratt tal-panelli fotovoltaiċi, kuntratt li ngħata meta hu kien Ministru u li kien se jiswa lil pajjiżna 16 miljun euro aktar mill-prezz tas-suq. Anki jekk kien is-segretarju permanenti fil-Ministeru tiegħu li firma dik magħrufa bħala Letter of Intent illi fiha kienet aċċettata feed-in tariff ta' 23 ċenteżmu minflok 16 ċenteżmu, Pulicino reġa' sostna hekk. Jiena nispera li tifhem li dan kien kuntratt immexxi mid-Dipartiment tal-Kuntratti bi proċeduri li damu 3 snin. Min barra li kien uffiċjal tal-Ministeru ta' Pulicino li firma Letter of Intent, l-istess Ministru kien der fir-ritratt jippreżenta lil kumpanija rebbieħa.